Se nitkellmu fuq il-kelma xettiċiżmu. Mela, kelma oħra kbira, pratikament għandha x'taqsam mad-dubju. Mela, ix-xettiċiżmu hija pożizzjoni illi tfisser li wieħed ma jkunx jista' joħroġ mid-dubju. Issa importanti li ma nibqgħux biex ngħidlek fl-astratt, hemm tipi differenti ta' xettiċiżmu, hemm tipi differenti ta' dubji u hemm tipi differenti allura ta' xettiċi. Xettiċi huma persuni illi iqisu illi b'xi mod jew ieħor, jew f'xi ambitu jew ieħor jew forsi fl-ambiti kollha ma jistgħux joħorġu mid-dubju u allura ma jista' jkollhom forsi l-ebda ċertezza f'xi ambitu jew inkella f'dak kollu li jmiss mal-ħajja. Mela, biex inkunu onesti, ma naħsibx li huwa possibbli li wieħed ikun kompletament xettiku. U dan irriflettew diversi nies fuq u anke mill-ambitu filosofiku. Jiġifieri, wieħed ma jistax ikun illi ħajtu tkun kollha dubji u jieqaf mad-dubju. Fil-fatt, kull xettiku u għandna filosofi illi huma xettiċi, imma kull xettiku għandu xi forma ta' ċertezza x'imkien. Għax inti biex ikollok id-dubju trid tkun bil-wieqfa x'imkien, ma jistax ikollok, ma tistax ma tkun imkien, irid ikollok forma ta' post minn fejn inti tista' tkun xettiku u forsi mbagħad tista' tqanqal dubju fuq ħafna affarijiet, ma mhux fuq dak il-post fejn inti qiegħed bil-wieqfa. Ħanati eżempju. Ix-xettiku normalment jippresupponi li jiftiem għax kieku ma jiktibx. Jiġifieri li l-qarrej qed jifhem dak li qed jgħid ix-xettiku. Din hija forma ta' ċertezza. Jew inkella ix-xettiku jippresupponi li jista' jaħseb għax kieku laqqas jista' jifformula f'moħħu ix-xettiċiżmu tiegħu, kieku biex ngħidlek il-ħsieb hemm dubju kbir jew dubju assolut jekk hux possibbli, ix-xettiċiżmu, ix-xettiku ma jkunx jista' jeżisti. Jiġifieri, xettiċiżmu li hu qawwi li jassolutizza ruħu jeqret lilu nnifsu. U fil-fatt m'hemm ħadd li hu hekk. Li jista' jkun huwa li jkollok nies li huma xettiċi dwar xi ambitu. Pereżempju, xettiċi dwar il-politika, kemm hu possibbli pereżempju li nitkellmu fuq il-ġustizzja, jew dwar l-etika, kemm hu possibbli wieħed ikun tajjeb, jew inkella dwar pereżempju reliġjon, kemm hu possibbli li wieħed ngħidu aħna jemmen falla, ikun xettiku f'xi ambitu jew ambiti. Naturalment, ix-xettiċiżmu ħafna drabi m'għandux jaqsam biss dwar il-moħħ fis-sens tal-intellett, imma għandu x'jaqsam ukoll mar-rieda. Jiġifieri biex wieħed jeleb ix-xettiċiżmu għandu bżonn illi jaċċetta illi jimxi flimkien ma' ħaddieħor jew ma' oħrajn. Il-fiduċja hija ċentrali biex wieħed jeleb ix-xettiċiżmu. Jiġifieri, ix-xettiċiżmu ħafna drabi jiġi mill-iżolament ukoll. Biex wieħed jeleb ix-xettiċiżmu, wieħed għandu bżonn jaraf illi anke fix-xettiċiżmu tiegħu qiegħed jafda xi ftit. Pereżempju, jiena ma nistax inkun xettiku dwar diversi affarijiet illi huma ovvji, pereżempju jekk qed inkellmek, ma nistax inkun xettiku dwar il-fatt li inti għandek moħħ bħal tiegħi b'xi mod biex ikun ma nkellmekx. Forsi dil ħaġa ma ngħidix, ma nartikolajiex, imma fil-fatt nippresupponija, jiġifieri f'kull xettiċiżmu hemm ċertu presuppożizzjonijiet. Naħseb il-ħidma tagħna hi li l-ewwel qed inkunu umli ħafna. Però f'din l-umiltà anki nimxu ma' xulxin għaliex kull bniedem għandu laċċ biex ikun jaf, ġifieri laċċ biex mid-dubju jasal għal iktar u iktar għarfien.
ħalli jibqgħu hemm ħafna diffikultajiet dwar dak illi ma jifhimx imma jasal għal ċertu għarfien. Ngħidu aħna fl-etika importanti li wieħed ma jibqax sempliċement fid-dubju għax dak iwassal għal ċertu relattivizmu illi jagħmel ħsara lil bniedem u fil-bqija tal-ambiti kollha. Fil-politika importanti li wieħed ma jibqax sempliċement fid-dubju għaliex dak iwassal l-istess għal ċertu relattivizmu politiku fejn wieħed sempliċement jagħmel għażliet fuq pereżempju x'jaqbilli bħalissa u jieqaf hemmhekk jew kif inħossni u jieqaf hemmhekk. Importanti nimxu flimkien biex dan id-dubju mod umli naffrontawh u anki nelbuh. Ma jfissirx li se naslu f'pożizzjoni fejn inkunu nafu kollox. Ir-realtà tal-bniedem, tan-natura hija dejjem ikbar minn dak illi jista' jifhem il-moħħ tagħna, dejjem ikbar. Imma il-fatt li r-realtà hija dejjem ikbar, dejjem iktar x'inkun naf, dejjem iktar x'nivvjaġġa, ma jfissirx illi jien għandi naqta' qalbi u naqa' biex ngħidlek f'ċerta melankolija tad-dubju. U fl-aħħar mill-aħħar ma rridx ninsa li qegħdin flimkien f'dan il-vjaġġ u li d-diskors flimkien fejn aħna nistaqsu u nisimgħu huwa vitali biex aħna anki insiru nafu iktar dwar ir-realtà u dwar nfusna.